A journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Lodwa tajba, nilqakom għal-Qudiesa tal-lum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Niċċelebraw illum il-festa ta' Sant Ignazju ta' Loyola. Hawnhekk il-Kurja hija festa speċjali għaliex dan il-post kien qabel post tal-Ġeżwiti, dar tal-irtiri tal-Ġeżwiti, u allura Sant Ignazju li huwa l-fundatur tal-Ġeżwiti kien meqjub mod speċjali kif nistgħu naraw hawnhekk ukoll fil-kwadru titolari ta' din il-kappella. Sant Ignazju twieled fi Spanja fl-1491, kien dal fil-Qorti tas-Sultan u fis-servizz militari u kien propju meta kien ferut fis-servizz militari waqt li kien qiegħed jagħmel is-servizz bħala soldat illi hemmhekk fl-1521 kif kien fil-konvalescenza beda jdur lejn Alla u saret l-ikbar bidla mbagħad hemmhekk fil-ħajja tiegħu. Mbagħad mar istudjat teoloġija f'Pariġi, hemmhekk ġabar ukoll xi ftit minn sħabu. Iktar il-qudiem waqfet is-Soċjetà tal-Ġeżwiti, Soċjetà ta' Ġesu, fi Ruma fejn kienet imbagħad ukoll approvata hemmhekk. Sant Ignazju baqa' magħruf għall-eżerċizzji spiritwali tiegħu għall-ħidma kbira tiegħu ta' tagħlim u ta' tiġdid fil-Knisja u miet fl-1525.
1556. Aħna illum nirringrazzjaw l-Alla ta' dan il-qaddis kbir fil-ħajja tal-Knisja u nitolbu li nkomplu nkunu ispirati mill-ħajja tiegħu u mill-frott kbir li ħalla propju bit-twaqqif tal-soċjetà tal-Ġesuiti. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Inti t-triq li twassalna inti l-missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bja ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti batt fil-Knisja tiegħek il-Sant Ignazju tal-Loyola biex jaħdem għat-tixrid tal-akbar glorja ta' ismek. Għamel li jkollna l-għajnuna tiegħu u nħabbirku bħalu fuq l-art, ħalli niksbu miegħu il-premju fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li walla miegħek jiexu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Fil-bidu tas-saltna ta' Ġehojakim bin Ġosija, sultan ta' Ġuda, ġiet lil Ġeremija il-kelma tal-mulej. Hekk jgħid il-mulej, mur u oqgħod fil-bitħa tat-tempju tal-mulej. Kellem lill-bliet kollha ta' Ġuda li jiġu biex iqimu fit-tempju tal-mulej. Għajdilhom il-kliem kollu li ordnajtek tgħidilhom, bla ma tħalli kelma waħda biss. Għandhom imnejn jisimgħu u jerġgħu lura kull wieħed minnhom minn triqtu l-ħażina. U jiena nindem mill-ħsara li biħsiebni nagħmlilhom minħabba l-ħażen ta' għemilhom. Għajdilhom, dan jgħid il-mulej, jekk intom ma tisimgħux minni biex timxu fuq il-liġi tiegħi li tajtkom, jiġifieri biex tisemgħu il-kliem tal-qaddejja tiegħi il-profeti li jiena bla qiegħda battilkom imma li intom ma smajtux minnhom. Jiena nagħmel minn dan it-tempju ħerba bħal silo u lil din il-belt nagħmel minnha wirja ta' saħħta għal ġnus kollha tad-dinja. Il-qassisin, il-profeti u l-poplu kollu semgħu lil Ġeremija jgħid dan il-kliem fit-tempju tal-mulej. Malli Ġeremija temm jgħid kull mal-mulej kien ordnalu jgħid lill-poplu kollu, il-qassisin u l-profeti u l-poplu kollu qabduh u bdew jgħidu, ħaqqu l-mewt. La ħabbart fisem il-mulej u għedt li bħal silo għad jiġrilu dan it-tempju u li din il-belt għad issir ħerba bla nies. U l-poplu kollu nġabar madbar Ġeremija fit-tempju tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. O Alla weġibni fil-kobor ta' tjubitek, flimkien, o Alla weġibni fil-kobor ta' tjubitek. Dawk li għal xejn joboduni huma iżjed mix-xar ta' rasi, dawk li bil-gideb jixluni huma b'saħħithom aktar minn għadmi, ġaluni r-rod dak li ma sraqx, flimkien, o Alla weġibni fil-kobor ta' tjubitek. Għax minħabba fik qiegħed nilqa' it-maqdir u l-mistħija tiksili wiċċi, sir dbarrani għal-ħuti u li tommi ma jarfunix għax il-ħeġġa għal darek fnietni, it-tajjir ta' min jajar lilek waqa' fuqi flimkien u Alla weġibni fil-kobor ta' tjubitek. Imma jien lilek nitlob mulej, meta jogħġbok u Alla weġibni. Fil-kobor ta' tjubitek u skont il-weda tas salvazzjoni tiegħek flimkien u Alla weġibni fil-kobor ta' tjubitek. Il-kelma tal-mulej tibqa' għal dejjem. Din hi l-kelma tal-Evanġelju li kien imxandar lilkom.
Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu mar lejn pajjiżu. Beda jgħallem lin-nies fis-sinagoga tagħhom u huma baqgħu mistaġba hekk li bdew jgħidu mnejn ġieb dan l-erf u din il-qawwa tal-għaġeb. Dan mhuwiex bil il-mastru daxxa, ommu mhijiex dik li jisimha Marija, uħutu Ġakbu, Ġuseppi u xmunu Ġuda, uħutu l-bniet mhumiex kollha magħna, mnejn ġieħ dan kollu u tfixklu minħabba fih. Imma Ġesu qalilhom ebda profeta ma hu bla ġieħ jekk mhux f'pajjiżu u daru stess. U hemmhekk m'għamilx ħafna mirakli minħabba in-nuqqas ta' fidi tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Mar lejn pajjiżu. Hawnhekk fl-Evanġelju llum skont San Mattew għandna din il-ġrajja meta Ġesu jirritorna f'pajjiżu. Li suppost tkun okkażjoni sabiħa. U fil-fatt fil-bidu in-nies meta semgħuh jgħallem fis-sinagoga baqgħu mistaġba bl-erf tiegħu. Imma fil-fatt ir-riżulta li kienet ġrajja ta' niket. Għax dawn in-nies l-ewwel staġbu bl-erf tiegħu. Bad qalu ma dan nafuh minnu, dan mhux bil-mastru daxxa, nafu l-ommu, nafu l-qraba tiegħu. U l-Evanġelju jgħid tfixklu minħabba fih. Dan nies li ġralhom kien li il-familjarità għax kienu jafuh meta kien żgħir, meta kiber, il-familjarità saret ostaklu għal fidi tagħhom. Flok enithom biex huma jistaġbu u mill-istaġib jgħaddu għal fidi, imblokkatom. Wow, nifmu dak li jgħid San Ġwan fl-Evanġelju fil-prologu meta jgħid ġie f'daru u niesu ma laqgħux. Niesu in-nies tal-pajjiż tiegħu ma laqgħux. Dan huwa messaġġ li jgħod ukoll għalina llum. Illa li bħalma ġralhom dan nies illi kienu familjari ma' Ġesu. Kienu jafu minn fejn ġej u l-familja tiegħu. Imma dil-familjarità imblokkathom biex jemmnu fih u jagħmlu pass iktar il quddiem jista' jiġrilna wkoll aħna mod differenti llum bil-familjarità tagħna. Illa għaliex aħna kultant nikbru familjari mal-affarijiet reliġjużi. Imma jekk aħna ma nħallux li dawn iwasluna għal fidi biex nemmnu tassew f'Ġesu, biex il-ħajja tagħna tkun imbagħad tirrifletti din il-fidi f'Ġesu, jista' jiġrilna li l-familjarità tkun ostaklu għal fidi floktejna twassalna għal fidi ikbar. Ħansemmi eżempju l-Ewkaristija. L-Ewkaristija fejn għandna il-preżenza reali ta' Ġesu. Ma jista' jiġrilna li nkunu aħna familjari magħha u nispiċċaw kważi qas nemmnu, jew almenu qas nuru li nemmnu tassew li hija l-preżenza reali ta' Ġesu. U dan kultant juri ruħu propju fil-Knisja stess. Fil-mod anki kif aħna kultant jiġri li iktar napprezzaw u mmorru wara statwi milli wara l-preżenza reali ta' Ġesu. Ġili tidħol fi Knisja u
hemm Ġesu hemmhekk Ewkaristija, il-preżenza reali. U tibda tħares madwar u tara kollox jew affarijiet sbieħ. Imma tinsa dak li hu l-iktar importanti. Dak li lilna jistedinna għal fidi, il-fidi f'Ġesu li huwa ħaj. U għalhekk il-familjarità mal-affarijiet reliġjużi tista' tkun flokajnuna ostaklu biex aħna nemnu tassew f'Ġesu u biex aħna ngħixu tassew dak li nemnu. Nistgħu nsemmu anki affarijiet oħra fil-ħajja tagħna tista' tkun mitħla ta' prattika reliġjuża. Imma mbagħad fil-ħajja reali Ġesu qisu f'mumenti tgħid sa hawnhekk niddeċidi jien mhux hu ma nħallihx tassew imexxi l-ħajja tiegħi. U għalhekk l-appell li qed jagħmel illum hawnhekk Ġesu fil-kelma ta' hija biex aħna nkunu familjari miegħu. Imma din il-familjarità tgħinna biex aħna nissaħħu fil-fidi tagħna. U meta ngħid nissaħħu fil-fidi tagħna ġifieri nemnu tassew li Ġesu huwa ħaj, li hu għandu jkun l-ewwel fil-ħajja tagħna, li hu għandu jkun li jmexxi l-ħajja tagħna u li mbagħad anki l-għażliet tal-ħajja tagħna jirriflettu tassew din il-fidi f'Ġesu li huwa ħaj. Ma nħallux li jiġrilna li għax b'xi mod jew ieħor familjari ma' affarijiet reliġjużi flok nersqu aktar leħ u nemnu aktar fih, nitbedu minnu jew nibqgħu indifferenti. Tkun din it-talba li nagħmlulu llum. Llum qed niċċelebraw il-festa ta' Sant'Ignazju li huwa eżempju sabiħ ta' kif ħalla lil Ġesu jidħol f'qalbu jibdillu il-ħajja tiegħu. U permezz tiegħu mbagħad bidel il-ħajja ta' tant nies għall-aħjar. Il għaliex emmen f'Ġesu li huwa ħaj, kien il-familjarità ma' Ġesu enitu flok kienet ostaklu enitu biex jemmen tassew jurid il-fidi fl-għażliet tal-ħajja tiegħu u tant għamel ġid ukoll permezz anki s-soċjetà ta' Ġesuiti li huwa waqqaf u permezz tal-eżempju sabiħ u l-kitba tiegħu u t-tagħlim tiegħu wassal għal dan it-tiġdid. Jiġifieri approfondiment fil-fidi f'Ġesu li huwa ħaj. Dan nagħmluh illum bħala talba tagħna wkoll nitolbu l-mulej biex il-familjarità miegħu issaħħaħ il-fidi tagħna fih u nuru tassew dil-fidi fl-għajxien tal-ħajja tagħna. Nresqu it-talbiet tagħna lill-Alla b'fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Mulej jkun mal-Knisja jiena biex fuq l-eżempju ta' Sant'Ignazju tkompli twassal l-aħbar it-tajba tiegħek il-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu llum għas-soċjetà ta' Ġesu, Ġeżwiti, soċjetà li waqqaf Sant'Ignazju biex tkompli dejjem taħdem bisħieħ għat-tiġdid fil-Knisja waqt li tieħu l-ispirazzjoni mill-fundatur tagħha Sant'Ignazju nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sant'Ignazju ħadem ħafna anki biex iwassal l-importanza tad-discerniment fil-Knisja ġifieri li aħna narfu nażlu tassew dak li Alla qed jitlob minna llum. Nitolbu biex aħna jkollna dejjem f'qalbna din ix-xewqa u rrieda tassew naħdmu biex nażlu dak li l-mulej irid minna f'ħajjitna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Niftakru fil-morda kollha fit-tjaq tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, nitolbu għal ukoll għal dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu
biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà ħajja magħna sat-tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu biex aħna il-fidi ngħixuha tassew fl-għażliet tal-ħajja tagħna. Il-għażliet ikunu juru tassew li aħna nemmnu f'Ġesu li huwa ħaj nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmulek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat tifħir glorja ta' ismu u ħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Ikunu jogħġbuk mulej Alla dawn l-offerti li aħna qegħdin nagħmlulek fil-festa ta' Sant'Ignazju ta' Loyola biex nitolbuk tqaddisna fil-verità bis-saħħa ta' dawn il-misteri tas-sema li int tajtomna bħala għajn ta' quddusija. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-feħ li knisja tiegħek fil-festa ta' Sant'Ignazju ta' Loyola, int tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, isseħħaħha fil-erf bit-talim li xandar u tilqa' tant li għamillek għal ħarsin tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha ntennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli ta' smewiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli ta' smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam, tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħħa il-kalċi reġa' rat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni, u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed
lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U ittaqaf fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostli ma' Sant'Ignazju ta' Loyola u l-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la daħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-denim. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull denim. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf talla Li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Offrejninek mulej is-sagrifiċċju ta' tifħir brat ta' ħajr għal kull ma inti għamilt ma' Sant'Ignazju ta' Loyola, għatina li dan is-sagrifiċċju jwassalna is-sema fejn infaħru l-kobor tiegħek għal dejjem bi Kristu Sidna. Amen.
Il-mulej u ma'kom. miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru nixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta. Jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil minn xtutna u natu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università ta' Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu jkun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li tħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Il-festa ta' Sant'Ignazju llum noffru dan ir-Rożarju għal Ġeżwiti kollha, kif ukoll dawn kollha li jieħdu l-ispirazzjoni tagħhom minn dan il-qaddis minn Sant'Ignazju biex ikomplu tassew jgħixu dan l-ispirtu u jaqdu l-Knisja fit-tiġdid tagħha. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li jisma' talb tagħna dak it-twieled tal-lina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna d-dubietna, ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-rebieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Is-sirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tidisat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobż ta' kuljum għatina llum, aħfirna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina. Ura daħanix fit-tiġrib iżda l-Islam id-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek. Ġesu.
Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rizikun bnidem bħanna u Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tili sa tnatek ikun li trid int kif fis-semmek da fl-art. Ħobżi ta' kuljum għatina llum, għafrirna d-dobietna bħalma nafru l-minuħa tiegħalina. La daħalni fit-tiġrib iżda l-Islam id-deni, Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmiek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmiek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmiek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmiek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmiek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmiek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmiek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmiek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmiek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmiek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tili sa tnatek ikun li trid int kif fis-semmek da fl-art. Ħobżi ta' kuljum għatina llum, aħfirna d-dobietna bħalma nafru l-minuħa tiegħalina. U la daħalni fit-tiġrib iżda l-Islam id-deni, Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmiek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmiek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmiek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek. Ġesu.
Qaddisa Marjom Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiber kinti fossi nisan birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiber kinti fossi nisan birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiber kinti fossi nisan birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiber kinti fossi nisan birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiber kinti fossi nisan birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiber kinti fossi nisan birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija imbir kinti fossi nisan birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina l-intijomna li jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrina dobietna ħarissa minnar tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru ta' tbatija meta Sija Ġesu Kristu kien mobi bis-salib minant Pilatu sal-Kalvarju. Missina li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna kuljum atina llum, aħfirna d-dobietna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina. Wala daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kien berkinti fossi nisan birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kien berkinti fossi nisan birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kien berkinti fossi nisan birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kien berkinti fossi nisan birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kien berkinti fossi nisan birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kien berkinti fossi nisan birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kien berkinti fossi nisan birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kien berkinti fossi nisan birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kien berkinti fossi nisan birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kien berkinti fossi nisan birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina l-intijomna li jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrina dobietna ħarissa minnar tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta Sija Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet.
Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jta fl-art. ħobżna kull-jum atina l-lum, aħfrirna d-dubietna bħalma naħfri minnu ħati għalina. La daħani fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni, amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina l-inti jomna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għafrinna dubietna ħarissa minnat tal-infern, u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana, slima lik. Lilek inajtu għalli aħna t-turufnati u li tefa. Lilek nitnidu aħna li nibku norfqu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dak lajnin tiegħek tal-ħnina u rina wara dan at-turufnament lil Ġesu frott imbierek ta' ġuftijek u ħanina u pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-ferma tal-Papa Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jta fl-art. Ħobżna kull-jum atina l-lum, aħfrirna d-dubietna bħalma naħfri minnu ħati għalina. La daħani fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni, amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kibber kinti fost in-nisa birek jifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattalbtana. Kristu l-qattalbtana. Missier eternalla. Ħenna lina. Benalla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu għaddisalla. Ħenna lina. Trinita għaddisalla wieħed. Ħenna lina. Mazza Marija. Itlob għalina. Mazza Ommalla. Itlob għalina. Imazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. li żied safja. Itlob għalina. li żied nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. li tissoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għal. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina.
Mera ta' Qdusija, Itlob għalina. Tron tal-Erf, Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. Amara ta' kull tieba, Itlob għalina. Warda mistika, Itlob għalina. Torri ta' David, Itlob għalina. Torri ta' Lavorju, Itlob għalina. Dar ta' Deb, Itlob għalina. Arka tar-Rab tal-ġdida, Itlob għalina. Bib tas-sema, Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. Seħħa tal-morda, Itlob għalina. Kien tal-midimbin, Itlob għalina. Farax tal-migranti, Itlob għalina. Farax tal-imniktin, Itlob Għajnuna għalina. tal-insara, Itlob għalina. Sultana tal-Anġli, Itlob għalina. Sultana tal-Patriarki, Itlob għalina. Sultana tal-Profeti, Itlob għalina. Sultana tal-Apostli, Itlob għalina. Sultana tal-Martri, Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri, Itlob għalina. Sultana tal-Verġni, Itlob għalina. Sultana tal-Qaddesin kollha, Itlob għalina. Sultana mnissa minn l-ewwel teba, Itlob għalina. Sultana mtella s-sema, Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju Mqaddes, Itlob għalina. Sultana tal-Familja, Itlob għalina. Sultana tal-Paċi, Itlob għalina. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja, Ħenna lina. Itlob għalina għaddisa Malla, Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddija tiegħek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija Dejjem Verġini nkunu meħlusin midwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġu tħolarina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnessis tad-demonju, irrażnu għalna nitolbuk bil-ħerqa. Intlawa fost il-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti żiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe Slimalik ħarris tal-feddej u għarrus tal-Verġni Marija. Li l-ekalla fdalek il-ibnu, fik Marija edet il-fiduċa tagħha, miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. Għaddi Giuseppe kum missier għalina u kollu meċina fitriq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja ħnina l-koraċ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Rocco, Itlob għalina. San Paul Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Addiodata Pesani, Itlob għalina. Sant'Ignazio ta' Loyola. Itlob għalina. Intom għaddesin protetturi tagħna. Itolbu l-alla lina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li reħpetinna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal,
Birek l-Spiritu Santu Paraklitu, birka l-kbira Malla Marija Santissima, birka l-imqazza Immakolata Kunċizzjoni tagħha, birek it-tlog glorjus saħħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u birek San Giuseppe Arus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.